5:30 fuq l-arloġġi tagħna insellmulkom u natukom merħba minn fuq it-suntir tas-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex, fejn se nkunu qegħdin inxandrulkom f'xandira diretta l-ordinazzjoni ta' Presbiteru u żewġ djakni. Illum festa solennità anzi tal-qalb imqazza ta' Ġesu, il-Knisja tħares lejn is-Sinjur tagħha Ġesu Kristu li mill-qalb tiegħu imfawra bl-imħabba jixterdu kotra ta' grazzi. Din hija okkażjoni straordinarja għal diversi raġunijiet kif se nkunu qed ngħixu f'dawn il-mumenti magħkom it-telespettaturi li qegħdin isseguna fuq TVM2 kif ukoll fuq bosta mezzi soċjali oħra. Nirringrazzjawkom illi ħadkunu magħna għal dan il-mument ta' talb illi se jkun animat permezz tal-kant kif qegħdin tisimgħu fl-isfond mill-Kor Djoċesan taż-Żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli. Barra l-ordinazzjoni sagra ta' Djaknu Mario Merċieqa għal Presbiterat u żewġ djakni Fra Etienne Gilson, Franġiskan Konventwal u seminarista Andrew Grima għad-Djakonat, f'din iċ-ċelebrazzjoni se nkunu qed nassistu wkoll għad-berik ta' żjud u t-tiġdid tal-wetijiet saċerdotali. Dawn kellhom isiru nhar ħamis ix-xirka filgħodu imma minħabba s-sitwazzjoni partikolari li qed ngħixu fiha tal-imxija tal-COVID-19 tħallew għal dan il-mument sabiħ illi fih sejrin naraw imexxi din l-ordinazzjoni lill-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Mario Grech, Amministratur Apostoliku għal Għawdex. Imma flimkien miegħu għall-ewwel darba wara li nhar l-Erbgħa tħabbret uffiċjalment in-nomina tiegħu bħala d-disa' isqof tad-Djoċesi ta' Għawdex lil Dun Anton Tewma. Din hija l-aħħar ordinazzjoni presbiterali li se jkun qed imexxi l-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Mario Grech. Matul dawn il-kważi 15-il sena tal-episkopat tiegħu mexxa b'kollox 12 il-ordinazzjoni ta' saċerdoti flimkien ma' oħrajn ta' djakni u b'kollox, inkluż dak tal-lum, se jkun ordna 25 Presbiteru Djoċesan, fosthom wieħed li diġà mar jiltaqa' mal-mulej fis-sema. Għalhekk din hija tassew ċelebrazzjoni unika minħabba is-sinifikat kbir li għandha propju fi żmien ta' tranzizzjoni bejn iż-żewġ isqfijiet. Hija wkoll partikolari għax għalkemm fis-Santwarju ta' Pinu saru ordinazzjonijiet oħrajn, fosthom segwejna fl-2015 dik ta' l-isqof ta' Tripli Monsinjur George Buġejja minn idejn l-istess isqof Grech, però fuq it-suntir tas-Santwarju dan qatt ma seħħ. Allura din hija l-ewwel biex ngħidu hekk ordinazzjoni li qed issir fuq it-suntir tas-Santwarju u li qed tixxandar fuq ix-xandir nazzjonali. Għalhekk ejjew ngħixu flimkien dawn il-mumenti sbieħ għad-del ta' omna ta' Pinu illi l-kwadru restawrat tagħha milux illi reġa' nġab hawnhekk fostna ftit tal-jiem ilu biss fil-fatt sabiex ingawdu issa fl-isplendur oriġinali tiegħu hekk kif għadda minn proċess ta' restawr fl-aħħar xhur għand id-ditta Atelier del Restauro u għada dan il-restawr se jiġi inawgurat uffiċjalment. Il-qudiesa illi sejra tiġi esegwita hija Missa Misericordie, kitba ta' Dun Joseph Kurmi. Il-paċi ma'kum. Natikom merħba fid-dar ta' Marija, id-dar tagħna il-kull meta llum qegħdin niċċelebraw is-solennità tal-qalb ta' Ġesu, tal-imħabba ta' Alla għalina li tintwera b'diversi modi. Illum mod partikolari għandna magħna dawn it-tliet żgħażagħ li d-djaknu jirċievi l-ordni tal-Presbiterat u it-tnejn l-oħra ħajirċievu d-djakonat. Hija grazzi minn Alla ħbib tiegħi. Nieħu din l-okkażjoni biex insellem l-ewwel qabel kollox lil-ħija l-isqof maħtur Monsinjur Tewma
Kont se ngħid din hija l-ewwel Ewkaristija li ħan niċċelebraw flimkien, imma ċċelebrajna diġà waħda dolodu. Insellem lill-Provinċjal tal-Franġiskani Konventwali peress li wieħed li ħaj jordna jirċievi l-ordinazzjoni tad-djakonat huwa proprju membru tal-ordni. Insellem lilkom ħuti fil-Presbiterat. Din is-sena ma kellniex il-grazzja li niċċelebraw 5 ix-xirka flimkien, però qed nagħmlu għallum. Qed nagħmlu għallum. U nixtieq insellem b'mod partikolari lil dawk li din is-sena għandhom anniversarju fil-ħajja saċerdotali. Allura lil Monsignor Edward Ċwiereb u il-kanoniku Alex Kawkej illi għandhom qed jiċċelebraw il-25 sena tas-saċerdozju, magħhom hemm ukoll Patri Michael Attard. Imbagħad għandna erba' li imxew il-qudiem. Monsignor Vigarju 50 sena. Monsignor Don Giuseppe Attard, Don Mikel Borġ u il-kanoniku Pietru Sammut. Għandna erba' oħra li il-bambintom il-grazzja li jgħixu s-saċerdozju għal 60 sena. U allura Don Franġisk Saliba, Don Giuseppe Camilleri li qiegħed fil-missjoni u nsellem lilu lil ħutna fil-missjoni kollha, Don Giuseppe Zammejt u Monsignor Don Franġisk de Brincat. L-aħħar mhux l-inqas Monsignor Don Giuseppe Farrugia Dimek 65 sena. Tajjeb ħbib tiegħi, nagħtu bidu għal din l-Ewkaristija billi narfu n-nuqqasijiet tagħna. Anzi, illum sejrin nikkonsagraw u nbierku iż-żjud imqazza. Ma stajniex naqbżuhom għaliex forsi għall-Griżma kellna, imma għall-ordinazzjoni presbiterali kellna, imma biex mbagħad nikkonsagraw lilek ma kienx ħajkedna. Allura fil-bidu ta' l-Ewkaristija sejrin namlu din it-talba. Kif għadna kemm smajna lill-Monsignor Isqof jgħid, f'dan il-mument se ssir il-funzjoni illi suppost saret f'5 ix-xirka filgħodu fejn jiġu imbierka u konsagrati 3 tipi ta' żjud. Iż-żejt tas-sagrament tal-morda, jiġifieri l-griżma tal-morda, iż-żejt tal-konsagrazzjoni tal-katekumeni u dak tal-griżma. Il-morda jitfejqu mill-mard tagħhom. Fit-tjieba tiegħek għati widen għat-talba tal-fidej. Ibad mis-sema id-difensur l-ispirtu għad-dejs tiegħek fuq dan iż-żejt li inti jogħġbok tnislu mis-siġar għas-saħħa tal-bniedem. Xerret fuqu il-barka għad-disa tiegħek biex daw kollha li jindilku bih ikollhom il-ħarsien fil-ġisem u r-ruħ. Jeħilsu minn kull dbatija, minn kull nuqqas ta' saħħa, minn kull mart. Jitbierek minnek għalina mulej dan iż-żejt għad-dejs tiegħek fl-isem Sidna Ġesu Kristu. Issa nisqof ibierek iż-żejt tal-konsagrazzjoni tal-katekumeni. U Alla, qawwa u ħarsien tal-poplu tiegħek.
bierek dan iż-żejt li inti ħlaqt bħala sinjal ta' qawwa u saħħaħ il-katekumeni li jindilku bih. Għatihom l-erf u l-qawwa tiegħek biex jifhmu aħjar l-Evanġelju ta' Kristu. Qawwilhom qalbhom għad-dmirijiet tal-ħajja nisranija u għamilhom ulied adottivi xierqa tiegħek biex jieħdu twelid ġdejt mill-Knisja tiegħek u jgħixu ħinja fija bi Kristu Sidna. Mela, sissa rajna id-berik ta' żewġ tipi ta' żjud li jintużaw f'sagramenti differenti. Is-sagrament tal-Griżma tal-Murda u iż-żejt tal-konsagrazzjoni tal-katekumeni li jintuża fil-Magħmudija. Issa sejjd aktar milli jitbierek jiġi konsagrat, il-liturġija tuża din il-kelma partikolari biex anki turi l-importanza ta' dan it-tielet tip ta' żejt. Qed naraw li l-isqof fil-fatt f'dan il-mument iħallat il-balzmu li huwa l-fwieħa tal-Ispirtu Santu maż-żejt li hemm f'din il-ġarra tal-fidda u issa minn hawn ftit tal-mumenti oħra se jonfoħ ġewwa din il-ġarra wara li jgħid din it-talba. U jeżies. Nitolbu lil Alla l-Missier li jista' kollox biex ibierek u jqaddis din il-Griżma. U biex dawk li jindilku bija minn barra iħossu il-ġejt tagħha minn ġewwa u tkun tistħoq ilhom il-fidwa mingħand Alla. Ġest suġġestiv ħafna li l-isqof jagħmel f'dan il-mument jonfoħ fuq iż-żejt, sinjal tal-qawwa, in-nifs tal-Ispirtu Santu. U Alla li tkabbar u tmexxi l-qudiem kull ġejt tar-ruħ fit-tieba tiegħek ilqa' ir-ratt il-ħajr li bil-qima kollha il-Knisja ferħana qiegħda tagħmillek permezz tagħna. Int fil-bidu rid li l-art tnibbet is-siġar li jagħmlu l-frott tagħhom. U fosthom is-siġra taż-żebbuġ li minna nieħdu dan iż-żejt mill-itjeb li bih ninqdew għall-Griżma imqazza. David, imnebbaħ mill-ispirtu tal-profezija, għaraf minn qabel il-misteri tal-grazzja tiegħek. U għandna li iż-żejt jagħmel il-wiċċna jiddej. Meta l-ilma tad-dulluvju niżel fuq l-art u ħasel id-dinja minn ħżunitha, il-ħamiema bil-fera taż-żebbuġ f'munqara xandret li jisliem reġa' ntrat lill-art. B'hekk inti tajtna xebħ tad-don li wara żmien battilna. Imbagħad fil-milja ta' żminijiet arraftna sewwa t-tifsira ta' dan ix-xebħ. Għax wara li bl-ilma tal-Magħmudija nindafu minn ħtijietna kollha, dan iż-żejt imqaddes li jindilek fuq ġbienna jimla lil wiċċna bil-għena u f'qalbna iroddilna is-sliem. Inti ordnajt lil qaddej tiegħek Mosè biex lil ħuħ Aaron wara li inatfu bl-ilma jidilku wkoll b'dan iż-żejt u hekk jikkonsagrah għas-sejs. Ġieħ ieħor wisq akbar u rejtna meta ibnek Ġesu Kristu Sidna u rejt li ġwanni jagħmdu fl-ilma tal-Ġordan għax int dak il-ħin mis-sema bat fuqu l-Ispirtu Santu f'sura ta' ħamiema u bleħen li jinstama tajtna xhieda tal-għaxqa li sibt f'ibnek il-waħdieni. Hekk ta' bilħaq rid turi fis-sewwa dak li fuqu kien ħabbar il-profeta David meta qal: Dilkek Alla tiegħek b'żejt ta' għena aktar minn sħabek. Nitolbuk għalhekk mulej biex il-barka tiegħek tqaddes dan iż-żejt ħolqien tiegħek
ixħed fih il-qawwa tal-Ispirtu Santu bis-seta wkoll ta' Kristu tiegħek. Li għall-isem qaddis tiegħu issemmiet il-Grizma li bija oġbok tikkonsagra għalik assisejn u slatin, profeti u martri. Wetta nitolbuk din il-Grizma biex lil dawk li ser jiġġeddu bil-ħasejli ta' ruħhom fil-mamudija tħejjihom tajjeb għas-sagrament tas-salvazzjoni u tal-ħajja. Għamil li wara li jindilku b'din il-Grizma li tqaddes huma jeħilsu mit-taħsejr tal-ewwel twelejt, isiru tempju għall-kobor tiegħek u jibdew ixerdu madwarhom il-fwieħa ta' ħajja tajba li toġbok. Għatihom din id-dilka mqazza biex skont il-ħsieb moħbi tiegħek jiksbu il-ġieħ ta' slaten, assisejn u profeti u jxiddu fuqhom il-libsa tal-uffiċċju li qatt ma jittiefes. Jalla tkun Grizma ta' salvazzjoni għal dawk li jitwildu mill-ġdejt mill-ilma u l-Ispirtu Santu, tagħtihom sehem mill-ħajja ta' dejjem u sseħħibhom fil-glorja tas-sema. Bi Kristu Sidna. Sabiħa tassew din it-talba għaliex hija narrazzjoni tat-tifsira teoloġika ta' dan iż-żejt kif ukoll tal-qawwa tal-grazzja illi jagħti iż-żejt tal-Grizma li jintuża mhux biss mill-ġdid fil-magħmudijiet imma anki fil-Grizma tal-Isqof li se naraw issa tiġi ċelebrata f'diversi parroċċi fi żmien li ġej imma iktar importanti fl-ordinazzjoni. Thank you.
U Alla li tista' kollox, il-qalb ta' ibnek mimlija kull virtu hija ta' ġeħ kbir għalina l-bnedmin. Għamel li din il-qalb għajn ta' doni mis-sema timlina b'kull grazzja u li aħna nżommu dejjem quddiem għajnejna il-ġejd kbir ta' mħabbita għalina. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-liturġija tal-kelma li se tixxandrilna llum hija dik tas-solennità tal-qalb ta' Ġesu u jgħod tassew il-kliem fl-ewwel qari Mosè jgħid lill poplu Alla għażilkom taxxaq bikom propju l-kliem li jgħid ukoll għall-ordinandi li llum se naraw jiġu ordnati presbiteru u Qari mill-ktieb ta' Deuteronomju. F'dak iż-żmien Mosè kellem lill-poplu u qal: Inti poplu qaddis għal mulej Alla tiegħek minn fost il-popli kollha li jinsabu fuq wiċċ l-art lilek għażel il-mulej Alla tiegħek biex tkun il-poplu miksub tiegħu. U l-mulej taxxaq bikom u għażilkom mhux għax kontu kbar fil-att iżjed minn kull poplu ieħor għax intom liċken fil-att fost il-popli kollha. Iżda l-mulej għażilkom għax ħabkom u għax ried iżomm il-ħalfa li ħalef lil missirijietkom. Kien għalhekk li l-mulej bit qawwija ħariġkom u fdiekom minn dar il-Jasar min id il-Farawn is-Sultan tal-Eġittu. Għaraf mela li l-mulej Alla tiegħek u Alla l-fidil li jżomm għal 1000 nisel il-patt u t-tjieba tiegħu ma' ħbiebu u ma' dawk li jħarsu l-kmandamenti tiegħu, imma jitħallas f'wiċċhom stess mill-edewwa tiegħu billi jeqridhom. Ma joqgħodx jitlajja mal-għadu tiegħu, imma f'wiċċu jitħallas minnu. Ħares mela il-kmandamenti u l-liġijiet u d-digriti li jiena llum qiegħed nordnalek biex tagħmel kif jgħidu huma. Il-kelma tal-mulej. Is-salmista fis-Salm responsorjali se jistedinna biex nagħmlu tiba tal-mulej, tiba li tasal għandna wkoll illum permezz ta' saċerdot ġdid u żewġ diakni ġodda. Tiba tal-mulej min dejjem għal dejjem ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu. Flimkien. Tiba tal-mulej min dejjem għal dejjem ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu.
Fit-tieni qari Ġwanni l-Apostlu l-għannej tal-imħabba divina jfakkarna kif l-imħabba ta' Alla hija wisqola minn qatt kemm nistgħu nħobbu aħna. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżies. Ejjew inħobbu lil xulxin għax l-imħabba ġejja minn Alla. U kull min iħobb u imwielet minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma rafx lil Alla għax Alla hu imħabba. B'dan deret l-imħabba ta' Alla fina. Għax Alla bat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba. Mhux għax aħna ħabbejna lil Alla, imma x'ħabbna hu u bat lill-Ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Eżies, jekk Alla ħabna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu lil xulxin. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma jekk inħobbu lil xulxin hu jammar fina u imħabbtu s-sibil-milja tagħha fina. B'hekk nafu li aħna nagħmlu fih u hu fina, għax tagħna semm mill-Ispirtu tiegħu. Aħna rajna u ngħadu xhieda li l-Missier bat lill-Ibnu s-Salvatur tad-dinja. Kull min jistqar li Ġesu u li ben ta' Alla, Alla jammar fih u hu f'Alla. U aħna arafna l-imħabba li Alla għandu għalina u hemm minnija. Alla hu imħabba u min jammar fl-imħabba jammar f'Alla u Alla fih. Il-kelma tal-mulejn. Il-liturġija tal-kelma tal-lum hija għanja kollha kemm l-imħabba. L-imħabba ta' Alla, l-imħabba li hu Alla innifsu. Ġesu wkoll fil-Vanġelu meħud mill-11 kapitlu ta' San Mattew jitkellem dwar l-għaqda l-komunjoni tal-imħabba bejnu u bejn il-Missier. Min din l-imħabba toħroġ l-imħabba li bnedmin u li hu ta' qalb ħelwa u umli. Id-diaknu issa jaqbad l-Evanġelarju minn fuq l-altar u jresqu fuq l-ambone biex ixandar il-Vanġelu li jenna dan wara li imur qudiem Monsignor Isqof biex jieħu il-barka qabel jaqra l-Vanġelu. Il-mulej ma'kom. Għari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek Missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom niċkejknin. Iva Missier, għax lilek hekk oġbok. Kollox kien mogħti lili minn Missieri u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-Missier. Kif ħadd ma jaraf il-Missier jekk mhux liben. U dak li lilu liben irid jarrafulu. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena inserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u tgħallmu minni, għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli u intom issibu l-mistrieħa l ruħkom għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi
ħafif. Il-kelma tal-mulej, it-tifir bila Kristu. Smajna hemmhekk il-kelmiet qawwija imma konsolanti ta' Ġesu. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u tgħallmu minni għax jiena ta' qalb ħelwa u umli. Fil-qalb ta' Ġesu hemm tassew is-soluzzjoni għall problemi kollha tagħna. Issa l-isqof qiegħed ibirek lil miġema bil-ktieb tal-Vanġelu. U sejri nassistu dal-waqt tal-ewwel parti tar-rit tal-ordinazzjoni, dialogu li jsir bejn l-isqof u r-rettur tas-seminarju fil-każ tal-seminaristi li se jiġu ordnati presbiteru u diaknu, kif ukoll min-naħa l-oħra mal-provinċjal tal-Patrijiet Franġiskani Konventwali fil-każ ta' Brader Etienne li se jiġi ordnat diaknu. Nisimgħu għalhekk dan id-dialogu interessanti dwar l-għażla tal-kandidati. Jersqu dawk li sa jkunu ordnati diakni. Andrew Grima mill-parroċċa ta' San Lawrenz. Fra Etienne Gilson. Fra Etienne Gilson tal-Ordni tal-Franġiskani Konventwali. Missier, jisjam qazza titlob minnek li tordna lil dawn ħutna għal-Ministeru tad-Djakonat. Aziz provinċjal, inti li inti responsabbli minn Fra Etienne. Tgħidli quddiem il-poplu Alla jekk jistħoqlux? Jien nixed li sar l-istħarriġ fuqhom fost il-poplu Nisrani u stemmat il-fema ta' kull min kien fid-dmir li jagħti l-parir tiegħu fuqhom u minn dan kollu nstab li huma jistħoqilhom l-ordinazzjoni. Kienet u hija esperjenza sabiħa ħafna li fis-seminarju tad-Djoċesi tagħna kellna l-preżenza ta' wieħed mill-aħwa tagħkom. Blajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna nażlu lil dan ħuna għall-ordni tad-djakonat. Jersaq dak li se jkun ordnat presbiteru. Id-Djaknu Mario Merċieqa mill-parroċċa tal-Katedral ta' Sitna Marija Mtella s-Sema. Missier, omna l-Knisja Mqazza titlob minnek li tordna lil dan ħuna għal-ħidma tal-Presbiterat. Aziz Rettur, jiena nixed kemm int u l-kollegi tiegħek bħala superjuri fis-seminarju għandkom għal-qalbkom u tieħdu b'impenn il-preparazzjoni ta' dawn iż-żgħażagħ għall-ordni u ta' dan jiena grat ħafna. Però nixtieqek tgħidli quddiem il-poplu Alla. Jekk mill-istħarriġ li sar dawn jistħoqilhomx. Missier, jien nixed li sar stħarriġ fuqhom fost il-poplu Nisrani u jistemet il-fema ta' kull min kien fi dmir li jagħti l-parir tiegħu fuqhom u minn dan kollu instab li jistħoqilhom jirċievu l-ordinazzjoni. Tamma naħdmu biex ngħinu lil dawk li l-mulejqiet isejjaħ ħalli jimxu warajh. Hija barka li għandna fis-seminarju tagħna dawn iż-żewġ kandidati. Bl-għajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna nażlu lil dawn ħutna għall-ordni tad-djakonat tal-Presbiterat. Ħajr lil Alla.
U hemmhekk rajna dak id-dialogu sabiħ wara li tliet kandidati taw mill-ġdid l-hawnjien tagħhom imbagħad Monsignor Risqof id-dialoga l-ewwel mal-provinċjal tal-Franċiskani Konventwali Patrick Colin Sammut u imbagħad mar-rettur tas-Seminarju Diċesani il-Kanonku Richard Nazzareno Farrugia fejn tkellmu dwar l-għażla ibbażata fuq il-formazzjoni li dawn ħadu fis-Seminarju ta' Għawdex. Insegwu issa b'attenzjoni Il-Vanġelu li l-omilija. ħabbarna u smajna fl-imkien fih huwa paġna sabiħa ħafna għaliex fih talba profonda ħafna li jagħmel Ġesu lill-missier. U fl-istess ħin garanzija lilna. Imma biex nifmuh irridu ngħidu kelma fuq il-kuntest. San Mattew jgħid f'dak iż-żmien Ġesu qabatu qal infaħri liema żmien kien. Liema żmien kien. Kien żmien iswed għal Ġesu. Qalbu kienet imtaqla. Kellu madmat fuqu. Għaliex? Kieku nieħdu l-Vanġelu ta' San Mattew, ftit paragrafi il-fuq, insibu li jaslu id-disċiepli tal-Battista jgħidulu, ej, inti dak li għandek tiġej, jew nistennew il-ħadd ieħor. Iżjek. Ġesu naħseb jgħid dan sew, għandhom dubju fuqi. Inni daqshekk magħhom u għadhom